Il-Gvern Laburista m'għandu l-ebda pjan konkret dwar kif se jtaffi l-problema ta' traffiku ta' pajjiżna, problema li ta' kuljum dejjem qed tikber u qed tifrustra lil ħafna nies. F'intervista l-Ministru tat Traffiku Aron Farrugia qal li l-busnejn se jkunu s-soluzzjoni sabiex jittaffa traffiku f'pajjiżna. Iżda meta Net News saqsa lill-Ministru Clayton Bartolo jekk jaqbilx ma' dak li qal Aron Farrugia huwa ħarab milli jagħtina risposta ċara. Dan meta Clayton Bartolo stess jaf li traffiku qed ikollu effett anke fuq l-esperjenza tat-turisti f'pajjiżna. F'intervista l-Ministru Aron Farrugia kien qal li l-bus lanes se jkunu soluzzjoni għat-traffiku f'pajjiżna. Taqbel miegħu? Wieħed irid jara t-traffiku mhix qed jiġi ġenerat u ovvjament imbagħad inkomplu aħna dejjem bid-diskussjoni. Ma' Net News il-Ministru Clayton Bartolo stqar li l-Gvern għadu qed jiddiskuti l-problema ta' traffiku u allura dan jindika li l-Gvern m'għandu l-ebda idea minn fejn se jibda jtaffi il-problema marbuta mal-konġestjonijiet fit-toroq tagħna. Hemm xi pjanijiet jew soluzzjonijiet sabiex ittaffu l-problema traffiku għat-turisti wkoll barra l-Maltin? Bħalma diġà għedlek, ma jkun hemm diskussjonijiet għaddejjin kif ikun hemm il-pjan finali jitħabbar fih opportun. Il-problema ta' traffiku qed tikkawża ħafna ansjetà lin-nies u ftit jidher li qed tingħata priorità mill-Gvern ta' Robert Tabela.